Is-sena li għaddiet minkejja l-isfidi bla preċedent tal-pandemija, l-industrija tal-proprjetà f'pajjiżna kontribwixxiet xejn inqas minn 3 biljun euro fl-ekonomija Maltija u l-bejħ tal-proprjetà ħalla fil-kaxxa ta' Malta mijiet ta' miljuni ta' euro f'taxxi. Fis-stqarrija l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi tkellmet dwar il-bejħ tal-proprjetà fis-sena 2020 u qalet li l-miżuri f'waqthom li ttieħdu mill-Gvern waqt il-pandemija mhux biss waslu għar-riżultati mixtieqa imma saħansitra qabżu kull aspettattiva. Iċ-ċifri tal-Assoċjazzjoni juru li bejn Jannar u Diċembru tas-sena li għaddiet, is-suq tal-proprjetà f'pajjiżna irreġistra total ta' 13,867 konvenju, biqlieħ li jisboq is-somma ta' 3 biljun euro. Ir-riżultati għas-sena li għaddiet urew ukoll kif minkejja l-pandemija l-industrija tal-kostruzzjoni mhux biss baqgħet għaddejja imma rreġistrat riżultati aqwa minn dawk tas-sena ta' qabel. Fil-fatt, filwaqt li fl-2019 kienu reġistrati 13,243 konvenju, dawn iżdiedu b'624 is-sena li għaddiet. Iċ-ċifri tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi juru wkoll li Diċembru li għadda kien l-aqwa Diċembru mill-2017 l-hawn u riżulta fl-iffirmar ta' 1,390 konvenju. Fl-aħħar xahar tas-sena tal-pandemija, il-valur tal-bejħ tal-proprjetà laħaq 382 miljun euro. Il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi, Sandro Ketkuti, innota kif dan is-suċċess sansitra għen lil setturi oħrajn. Dan is-settur ukoll ikkontribwixxa bil-kbir fit-2020 illi kienet sena ta' diffikultuża l-ħafna setturi biex seta' wkoll jitma' setturi oħrajn illi marru inqas tajjeb. Qal li din is-sena l-assoċjazzjoni se tkompli tibni fuq is-suċċess miksub billi tadotta strateġiji u proposti konkreti ħalli l-industrija tikber u tkun sostenibbli fil-waqt li tilħaq bilanċ fejn jidħol l-ambjent. Irridu nimbuttaw aktar biex ikun hawn il-liċenzjar tal-kontratturi biex il-liġi tiġi implementata, illi nikkontribwixxu wkoll għal climate change illi huma sfidi kbar li ġejjin qudiemna u qegħdin naħdmu biex l-industrija tkompli tiġi organizzata bħalma diġà bdiet tiġi organizzata. Fuq Twitter, il-Prim Ministru Robert Abela qal li dawn ir-riżultati juru li l-familji u n-negozji f'pajjiżna jinsabu konfidenti fil-futur.